F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb spjega kif il-kumpanija Taljana Palumbo għadha sal-lum ma tridx tirrikonoxxiha bħala l-union uffiċjali li tirrappreżenta l-ħaddiema. Dan minkejja li kienet il-Palumbo stess illi talbet lid-direttur tax-xogħol sabiex jagħmel eżerċizzju ta' verifika fit-Tarzna. Minn dan l-eżerċizzju irriżulta li mill-50 ħaddiem industrijali illi tħaddem il-Palumbo, 47 ħaddiem huma membri tal-General Workers Union. Wara eżerċizzju li sar fit-19 ta' Lulju, id-direttur tax-xogħol kien informa lil Palumbo illi General Workers Union għandha aktar minn 50% tal-ħaddiema imsieħba magħha. Madankollu il-Palumbo maċċettax l-eżerċizzju ta' verifika li sar u qalet illi qed qis ir-riżultat bħala invalidu. Id-direttur tax-xogħol min naħa tiegħu kien qal illi l-eżerċizzju sar skont prattiċi illi huma stabiliti mit-Tribunal Industrijali. Il-Palumbo għadet tirrifjuta milli tirrikonoxxi r-riżultat ta' dan l-eżerċizzju għaliex qalet illi hija kumpanija Taljana. Tony Zarb qal li issa wasal iż-żmien illi f'din il-kwistjoni jitlu il-Ministru Dolores Cristina u anke Chris Said sabiex il-kwistjoni tiġi riżolta. Tony Zarb għamilha ċara li l-Union trid taħdem għal Palumbo kemm għal ġid tal-ħaddiema kif ukoll għal ġid tal-ażjenda. Iżda jekk it-Taljani se jibqgħu jippersistu b'din l-attitudni, il-General Workers Union tkun kostretta tiżvela r-raġuni vera għala l-Palumbo ma tridx tirrikonoxxiha, qal Tony Zarb.